F'5 snin taħt gvern laburista l-pensjonanti se jkunu żdiedu b'1313 euro. Bl-aħħar waħda tkun fil-budget għas-sena d-dieħla fejn 95,000 anzjan u anzjana se tiżdidilhom il-pensjoni b'5 euro fil-ġimgħa. Għal dan il-Ministru għall-Familja u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna fejn hawnhekk spjega żidiet li ħadu l-anzjani tagħna mill-budgets ta' bejn l-2018 u l-2022. Il-Ministru spjega li f'9 snin ta' gvern laburista il-pensjonanti Maltin wawċin ingħataw 7 żidiet fil-pensjoni tagħhom, ħaġa li tikkuntrasta bil-kbir ma' amministrazzjonijiet nazzjonalisti li fi-22 sena l-anzjani ma ħadux ċenteżmu żieda fil-pensjoni tagħhom. Intqal ukoll kif kull pensjonant se jkun żdied minn tal-inqas 737 euro f'żdidiet diretti fil-pensjoni meta jikkumpara is-sena 2022 mas-sena 2018. Min-naħa l-oħra meta wieħed iżid magħhom iż-żidiet tal-għoli tal-ħajja, iż-żieda totali tammonta għal 1313 euro. Quddiem bosta pensjonanti f'lukanda ewlenija f'Taslima, il-Ministru Michael Falzon tenna li dan huwa verament gvern li jgħin lil kulħadd u li joħloq il-ġid, ħaġa li wkoll twaqqa l-argument tal-Partit Nazzjonalista meta jgħid li dan huwa budget li jaħli. Illum hija ġurnata fejn għal darb'oħra qed innuru kemm dan il-gvern huwa gvern li jżomm kemmtu. Hija ġurnata oħra fejn qegħdin ngħidu u n-nies jemnuha illi magħna taf fejn int. Hija ġurnata oħra illi urejna kemm nemmnu bis-saħħa fil-pensjonanti. L-interess tagħna huwa l-pajjiż kollu u l-budget li għad kellna nhar it-tnejn kien ikopri kollox, imma żgur li kien ikopri b'ċertu saħħa lill-pensjonanti. Il-Ministru semma kif dan il-budget se jara li 1200 anzjan u anzjan oħra jibdew jieħdu l-pensjoni għall-ewwel darba, dan wara li ma kinux ħallsu il-bolla żmien ilu. Issa b'kollox jaqgħu taħt il-kategorija hemm 2000 persuna b'investiment ta' 3,200,000 euro. Il-fatt li l-anzjani tal-fuq minn 80 sena wkoll se jieħdu mediċini b'xejn ukoll tfisser kemm dan il-gvern għandu ruħ soċjali tenna l-Ministru Falzon u fil-konferenza tal-aħbarijiet issemmit ukoll il-miżura tal-ħlas ta' kerer għall-anzjani li minna se jgawtu bosta pensjonanti. Il-ħlas għall-kerer se jiżdied b'1,000 euro jitlaq għal 7,000 euro fis-sena.